qiegħed fid-Dominikan għaliex il-Mulej se jaħrek biex tkun Dominikan, fis-sens li ma għamilt xejn min-naħa tiegħi. Qomt filgħodu darba minnu xi sena qabel ma tħalt u għadt dan huwa l-ordni tiegħi. U llum nista' ngħid għaliex jien kuntent li jien Dominikan. Għaliex l-ordni Dominikan qiegħed madwar il-kelma u l-kelma hija xi ħaġa li dejjem se tkun attwali, m'hemm l-ebda post fid-dinja li l-kelma tal-Alla mhijiex attwali. U allura bħala Dominikan hekk inħossni li qed nagħmel il-missjoni tiegħi li wassal il-kelma tal-Alla lill-poplu ta' hawnhekk, lill-poplu ta' Malta issa. Kieku jkolli nikteb ktieb dwar il-50 sena tiegħi bħala Dominikan, 50 sena mindu għamilt l-ewwel professjoni tiegħi fl-Ordni Dominikan għaliex kont diġà għaddejt sena bħala novizzjat fil-Gorda Manġa. Ma kieku jkolli nikteb ktieb fuq dawn il-50 sena ma nafx meta nispiċċah. Għaliex nista' ngħid li kienu 50 sena fejn ġarrabt l-esperjenza tal-ġenerożità tal-Mulej, kif ukoll esperjenza kbira ta' l-għana, rikkezza tal-Ordni Dominikan li iffurmani. Qed nifhem rikkezza fis-sens ta' formazzjoni Dominikana, formazzjoni f'kull aspett, illi li sawritni, għamlitni dak li jien. U nista' ngħid li nista' nagħti dak li qiegħed nagħti dejjem grazzi lill-ordni illi formani. Meta nitkellmu fuq il-voti, rridu ngħidu l-Knisja ma tistax tgħix mingħajr il-voti. Il-Papa Giovanni Paolo II kien qal li fil-mument li Alla l-imbierek poġġa il-saċerdozju ministerjali fl-istess waqt meta qallu mejjew warajja ħallu kollox warajkom, huwa kien qed jagħti l-bidu għal ħajja reliġjuża. Ġifieri iż-żewġ affarijiet ma jistgħux jonqsu fil-Knisja. Li nista' ngħid forsi jien differenti hija kif għenuni issa fil-dan il-Ministeru tiegħi. Naħseb l-ewwel nett hekk il-fatt tal-ubidjenza. L-ubidjenza sibta faċli, anke meta ġie biex qalli biex insir isqof. Ġifieri dak il-ħin stess kien qalli dak in-nunzju ta' dak iż-żmien u qalli jekk l-isqof jekk il-Papa qiegħed jitolbok biex tkun isqof ma tobdiex. Nobdieħ. U sirt isqof dak il-ħin ġifieri kieku ma preparat. Bl-ubidjenza jiena naħseb nista' ngħid li f'ħajti kollha dejjem ta' reliġjuż dejjem hemm xejn bl-ubidjenza. Ġifieri kull ma għamiltux għaliex jien għażiltu, ma għamiltu għaliex permezz tal-ubidjenza l-Mulej tani il-grazzja li nkun kapaċi nista' nagħmel. Imbagħad il-faqar għeni ħafna fis-sens li għalija l-affarijiet ta' din id-dinja huma ħafna inqas importanti. Naħseb l-ispirtu tal-faqar urrini anke kif ngħix il-ħajja tiegħi bħala isqof b'ċertu libertà. Ovvjament il-kastità tkun dejjem hemmhekk għax dik hija l-libertà assoluta tagħna biex inħobb lill-poplu minflok ma nħobb familja waħda. 50 sena ilu jiena u sieħbi illum l-Arċisqof ta' Malta, Paul Cremona, għamilna l-ewwel professjoni tagħna kien sewwa id-29 ta' Settembru 1963. Konna fi żmien tal-konċilju. Dak iż-żmien illi konna din nħejju rwieħna għal professjoni reliġjuża, konna qegħdin fl-istessin insegwu sewwa dak li kien qiegħed isir fil-Vatikan bit-tħejjija għat-tieni sessjoni tal-Konċilju illi bdiet f'Ottubru tal-1963. Nara kemm l-ordni tagħna, l-provinċja tagħna, kemm ipprovditilna l-mezzi biex nassimilaw il-frott, l-ispirtu tal-Konċilju Vatikan II. Il-Kostituzzjonijiet Dominikani sa mill-bidu kellhom spirtu ta' demokrazija li għal dak iż-żmien kienet ħaġa verament ġdida, anzi nazzarda ngħid rivoluzzjonarja. Imma kemm kiber l-ispirtu ta' dialogu permezz ta' dik ir-riforma li nieda l-Konċilju Vatikan II. Għad niftakar anki waqt li konna nkunu qegħdin flimkien għal-kafè. Konna nkomplu niddiskutu u kien hemmhekk f'din l-istess kamra fejn konna neħdu l-kafè fejn konna nippjanaw anki ċerti programmi għal
dwar riforma tal-liturġija u anki konferenzi ta' formazzjoni għal-poplu. Sejħa, hemm żewġ affarijiet. L-ewwel nett titlob is-smieħ. Li jiena ħajti sakemm nagħmel pereżempju fl-adolescenza nkun qed nagħmel l-għażliet tiegħi. Importanti li fost l-għażliet tiegħi bħala nisrani ikun hemm ukoll il-possibilità li l-mulej qed isejjaħli jista' jsejjaħli għażwieġ, ma jista' jsejjaħli wkoll xi ħaġa partikolari li hija ħajja reliġjuża u ħajja saċerdotali. It-tieni ħaġa hija li rid ikollok ċertu fiduċja. Il-kuraġġ għalina hija fiduċja, ġifieri meta jkollok kuraġġ mhux bħal meta wieħed imur fil-gwerra u jmut fil-gwerra, il-kuraġġ tagħna mhux hekk, il-kuraġġ tagħna hija li naf li hemm Alla. Alla huwa s-sitt tal-istorja u Alla jekk jgħid jimxi warajja kapaċi jmexxi li ħajti. U t-tielet jekk niġi għall-mument inkun naf li Alla huwa fidil. Jiġifieri Alla huwa fidil li se jmexxini fejn għandi nimxi. Id-Dominikan huwa sensibbli għas-sinjali ta' żminijiet u fl-istess ħin lejali lejn il-verità li huwa jrid ixandar. Jiena llum għandi 67 sena, imma l-ħajja tiegħi għexta ngħidilhom liż-żgħażagħ ngħidilhom għexta ara taħsbu li qbiss xi ħaġa inta jien għexta dejjem ħajti ġurnata wara ġurnata. U din hija sabiħ li kull ġurnata mbagħad tibda tagħtiha l-valur tagħha, tirringrazzja l-mulej ta' dak li tkun għamilt, titolbu maħfra meta tkun għamilt xi żball u tibqa' mixi fil-mulej fil-sejħa li jkun għamillek. Naħseb li din hija l-mixja li rridu nagħmlu lejn il-mulej.